Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Imbagħad qalilhom parabola biex jurihom li għandhom dejjem jitolbu bla ma jaqtaw. Qalilhom: kien hemm f'belt wieħed imħallef li la kien jibża minn Alla u lanqas iħabbel rasu minn ħadd. F'dik il-belt kien hemm waħda armla u kienet tmur għandu u tgħidlu: għamilli ħaq kontra l-għadu tiegħi. U ma rridx u dam ħafna hekk. Iżda mbagħad bejnu u berruħu qal: mhux għax nibża minn Alla jew issa nħabbel rasi min-nies, imma għall-inqas għax din l-armla dejqitni. Ħanamlilha ħaq biex ma tibqax ġejja u sejra sa ma tifnini. U l-mulej qal: isimgħu ftit x'jgħid l-imħallef il-ħażin. Imbagħad Alla lill-magħżulin tiegħu li jgħidulu lejl u nhar sejjer ma jagħmlilhomx ħaq. Se joqgħod itawwal magħhom. Jien ngħidilkom li malajr jagħmlilhom ħaq. Imma taħsbu intom li bin il-bniedem se jsib il-fidi fuq l-art meta jiġi. Il-kelma tal-Mulej, it-tifħir lilek. Ħuti eżies, iż-żmien tal-pandemija ħalla effett qawwi fuq ħajjitna. Din hija prova, okkażjoni biex fija aħna nkunu xhieda tal-fidi tagħna billi nikbru fit-tama, nitwettqu b'ġesti ta' karità, partikolarment tar-ruħ u tal-ġisem. Ħafna huma dawk li ġew milquta mid-dbatija għax tilfu persuna għażiża jew ma setgħux ikunu magħha jew tħalli din id-dinja jew waqt id-difna. Ir-relazzjonijiet familjari u soċjali għaddejjin minn prova jibsa. Il-kriżi ekonomika u nuqqas ta' xogħol inislu l-biża' dwar il-futur dejjem iżjed inċert għall familji tagħna. F'din l-esperjenza xi ftit jew wisq inħossuna bħala apostli tal-ewwel komunità nisranija fejn l-atti tal-apostli jgħidilna il-Knisja kienet qiegħda titlob lil Alla bil-ħerqa. Aħna wkoll nixtiequ ninaqdu biex flimkien nollu quddiem Alla leħinna it-talb tagħna li nagħmluh bil-ħerqa ħalli jagħti widen għal dak li qed nitolbuh. F'dan ix-xahar ta' Mejju ejjew ninaqdu madwar il-Papa Franġisku li qiegħed isejjaħ lill-Knisja kollha biex flimkien ma' Marija Omm Alla titlob għat-tmiem ta' din il-pandemija. Il-lampa li għadna kemm xelna tfakkar lill-komunità tagħna li aħna ġejna imsejħin biex nitolbu għat-tmiem tal-pandemija. U b'mod partikolari illum il-Papa qiegħed jistedinna biex nitolbu għal ħaddiema u l-imprendituri kollha. It-talba infatti tar-Rużarju il-lejla se tkun mis-Santwarju ta' Sitna Marija ta' Guadalupe fil-Messiku. Nitolbukom għalhekk biex illum tisru u titolbu f'dan is-Santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino. Nistiednu l-dawk ukoll li ma jistgħux ikunu preżenti biex illum jingħaqdu magħna fit-talb minn djarhom, mill-postijiet tax-xogħol u mill-komunitajiet parrokjali mifruxa f'pajjiżna. U għalhekk flimkien ejjew nitfgħu ħarsitna fuq il-Madonna ta' Pino u nitolbuha billi ngħidu flimkien: taħt il-ħarsien tiegħek nistkennu Om qaddisa ta' Alla, la twarrabx minn quddiemek it-talb li nagħmlulek fi ħtiġijietna u eħlisna dejjem minn kull tiġrib
O Verġni glorjuża u imbierka. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek dejjem żomm.
Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Qudiesa llum nofruha l-erwieħ ta' Emanuel u Mary Muscat. U tiegħu narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw dawn il-mister qaddisa. Illum se nagħmlu t-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija, Om u għalliema spiritwali. Iben Alla li twelit minn xebba u sirt ħuna mulej ħnina. Iben il-bniedem li taftadir il-natura dajfa tagħna il-bnedmin Kristu ħnina. Iben il-gbejt tal-missil li salva l-ħutek u twassalhom fis-sema mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubitna iwassanna għal ħajja ta' dejjem nitolbu. Tkun ta' għajnuna għalina mulej l-interċessjoni kollha qima tal-Verġni Glorjuża Marija biex imqawwijin mill-għajnuna tagħha naslu għand dak li hu l-muntanja vera tagħna, Ġesu Kristu li hu Alla mek jgħix fi salta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' bin Sirak. Ikollok ħnina minna, Sidna, Alla tal-ħolqien kollu, u ħares lejna, u nizzel fuq il-ġnus kollha il-biża' tiegħek. U jarfuk bħalma għarafnik aħna li m'hemmx Alla ħliefek mulej. Uri sinjali ġodda u erġa' għamel leġubijiet. Iġma tribujiet ta' Ġakob u għatihom wirthom bħalma għamilt fil-bidu. Ikollok ħniena mulej mill-poplu li sejħulu bismek, minn Iżrael li jint għaddejtu bibnek il-kbir. Ħadd iġik ħasra mill-belt qaddisa tiegħek, Ġerusalem, il-post tal-mistrieħ tiegħek. Imla l-Sijon blana ta' tifħirek u t-tempju tiegħek bil-glorja tiegħek. Ixed għal dawk li jint ħlaqtu fil-bidu u temm il-profezziji li nataw fismek. Għati ħlasom lil dawk li jittamaw fik u hekk jitwemnu l-profeti tiegħek. Għati widden mulej għat-talba tal-qaddejja tiegħek skont il-barka ta' Aaron fuq il-poplu tiegħek. U kull minnu fuq l-art jaraf li jint il-mulej u Alla ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej rodda ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu uri lilna mulej il-ħnina tiegħek, ngħidu, uri lilna mulej il-ħnina tiegħek. Tiftakrilniex il-ħtijiet tal-imoddi fit-texejja u l-qana biħnietek għax ninsabu mifnija l-aħħar, ngħidu, uri lilna mulej il-ħnina tiegħek. Ejna, o Alla, Salvatur tagħna, fġieħ is-sebħ tal-isem tiegħek. Eħlisna u waħfrilna dnubietna minħabba l-isem tiegħek, ngħidu, uri lilna mulej il-ħnina tiegħek. Ħajja sal quddiemek il-fiq l-imnjasrin fil-kobor ta' qawwietek. Salva l-dawk li huma l-mewt, ngħidu, uri lilna mulej il-ħniena tiegħek. U aħna, il-poplu tiegħek u l-merħla tal-mera tiegħek, niżżuk ħajra għal dejjem, minn żmien għal żmien inxandru tifħirek, ngħidu, uri lilna mulej il-ħniena tiegħek. Inqumu għall-Evanġelju. Bin il-bniedem ġie biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fidwa għal kotra. Alleluja, alleluja, alleluja. Aħna tilan Ġerusalem u bin il-bniedem se jingħata fidejn il-qassisin il-kbar u l-kittieba il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark.
F'dak iż-żmien kienu mexjin fit-triq tilgħin lejn Ġerusalemm u Ġesu kien miexi qudiemhom u huma kienu maġbin u l-oħrajn li kienu mexjin warajhom kienu imbeżżejn. Reġa' sejjaħ it-tnax ħdejh u beda jgħidilhom x'kien se jgħaddi minn għalih. Ara, issa aħna tilgħin Ġerusalemm u bini l-bniedem se jingħata f'idejn il-qassisin il-kbar u l-kittieba li jaqtawilu għal-mewt u jerħuh f'idejn il-pagani. Dawn imbagħad jiddieħku bih, jobsqulu fuqu, jagħtuh is-swat u joqtluh u wara 3 ijiem iqum mill-mewt. Ġagbu wilied Zebedew resqu lejhu qalulu Mgħallem, dak li se nitolbuk irriduk tagħtihulna. Xi triduni nagħmlilkom? Astaqsihom. U huma weġbuh, ħallina noqogħdu wieħed fuq il-lemin tiegħek u l-ieħor fuq ix-xelluk fil-glorja tiegħek. Imma Ġesu qalilhom ma tafux x'intom titolbu. Għandkom ħila tixorbu l-kalċi li se nixrob jien u titgħamdu bil-magħmudija li bija se nitgħammet jien? Għandna qalulu. Imbagħad qalilhom Ġesu, il-kalċi li se nixrob jien tixorbuh iva u titgħamdu wkoll bil-magħmudija li bija se nitgħammet jien, imma li wieħed joqgħod fuq il-lemin jew fuq ix-xelluk tiegħi din mhix ħaġa tiegħi li nagħtiha jien, imma hija għal dawk li għalihom kienet imħejjija. L-10 l-oħra meta semgħu dan saħnu għal ġagbu u għal ġwanni. Imma Ġesu sejħilhom u qalilhom, tafu intom, dawk in-nies li l-bnedmin jgħodduhom bħala kapijiet tal-pagani jaħkmu fuqhom u l-kbarat tagħhom iħaddmu s-seta tagħhom fuqhom. Fostkom m'għandux ikun hekk. Imma min irid ikun kbir fostkom għandu jkun għaddej tagħkom u min irid ikun l-ewwel fostkom għandu joqgħod il-sejr ta' kulħadd. Għax hekk ukoll bin il-bniedem u ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fid-dwa għall-kotra. Il-kelma tal-mulej tifhi? Illum għandna dan il-Vanġelu li l-Verġin Marija għexitu fil-ħajja tagħha, il-Vanġelu taċ-ċokon, il-Vanġelu ta' l-umiltà. Min jidħol minn dan il-bib tas-santwarju jidħol tal-lab għax bżonjuż. U il-bżonjuż ma jistax itella rasu. Għandna dan l-eżempju ta' Kristu. Tafu intom dawk in-nies li l-bnedmin jgħodduhom bħala kapijiet tal-pagani jaħkmu fuqhom u l-kbarat tagħhom iħaddmu s-seta tagħhom fuq. Fostkom m'għandux ikun hekk għalina għal kull wieħed minna. Int ma tistax tkun setani, ma tistax tkun bniedem ħakkim li taħkem lill-oħrajn fil-ħsieb tiegħu, fl-azzjonijiet tiegħu, fl-imġiba tiegħu. Min ikun l-ewwel fostkom għandu jkun il-sejr ta' kulħadd. Staqsu lill-ommijiet u lill-missirijiet jekk kienux il-sira tal-familji tagħhom biex rabbewhom u għadu għal-ħtiġijiet u għall-ordnijiet taż-żgħar tax-xkejknin tagħhom. Għax hekk ukoll bin il-bniedem u ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fid-dwa l-kotra. Fejn exitu dan il-Verġini Marija? Exitu dan meta indunat li l-mulej xeħet ħarstu fuqha. Jgħidilha l-Anġlu Gabriel l-Ispirtu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għoli tixħet id-del tagħha fuqek. Għalhekk fid-dar ta' Eliżabetta jitisplodi b'dak l-innu ta' ferħ u tgħid fil-Magnificat u xeħet għajnejh. Fuq xiex? Mhux fuq il-gburija, mhux fuq l-erf, mhux fuq il-kapaċità, mhux fuq iż-sbuħija, fuq iċ-ċokon. Dejna lina hija sfida kbira, eżis. Sfida kbira. Jekk irridu li Alla jitfa' ħarstu fuqna, aħna rridu nagħmlu dak il-proċess ta' inverżjoni biex mill-gburija ninżgħu l-gburija tagħna u nsiru umli. Il-mulej iħares lejn l-umli, iħares lejn min jaħseb li huwa żgħir. Il-mulej jitfa' ħarstu fuq dawk illi jafu l-kobor tiegħu
u jafu li kull ħaġa illi għandna tibda fih u tispiċċa fih. Il-Verġni Marija dan għarfitu. Ara ħares lejn iċ-ċokon tal-qaddajiet. Għalhekk min issa l-qudiem kun nisel jibda jsejjaħ lejn. Lena tinsab meta wieħed jagħmel l-istess proċess tal-imgħallem tagħna li jitla Ġerusalemm mhux għall-glorja, imma jitla jgħidilna hawnhekk biex jerħuh f'idejn il-pagani, jobsqulu fuqu, jagħtuh is-swat u joqtluh. Dan huwa l-proċess tan-Nisrani. Il-proċess tan-Nisrani hu illi biex jaqdi lil-mulej irejt ikun bħal dik il-ħabba tal-qaħm li taqa' fl-art u tmut. Dan hu s-servizz tal-qadi. Il-kelma umiltam ġejja mill-kelma humus li tfisser l-art, biex ifakkarna illi m'għandniex għalfejn intellaw rasna qatt u imkien għaliex għax aħna bnedmin tal-art. Mit-trapp issawwarna u fit-trapp sa nerġgħu nispiċċew. U dejn għandna inżommuha kontinwament f'moħħna jekk irridu li l-ħarsa talla minn fuqna ma titwarrab qatt. Xi tfisser il-ħarsa tal-mulej fuq Marija, xi tfisser il-ħarsa tal-mulej fuqna. Meta il-mulej iħares lejna bimħabba u jagħtina l-grazzja, jagħtina l-preżenza tiegħu. Il-preżenza tiegħu hija qdusija fina. Jekk irridu li jinħossu il-ferħ tal-preżenza talla kif ħassitu Marija, kun nisel jibda jsejjaħ li ħinja. Aħna ħenjejn jekk għandna mhux djar kbar, flettijiet sbieħ, ħafna flus il-bank, le, saħħa kbira. Ħenjejn jekk għandna l-preżenza ta' Alla f'qalbna kif kellha Marija. Ara il-qaddisejn ma kellhomx proprjetajiet, ma kellhomx titli ta' studju u titli jiddistingwuhom imma mimlijin bil-preżenza talla. U l-preżenza talla hija l-grazza li jagħtina permezz tas-sagramenti, das-sagrament li qegħdin niċċelebraw l-Ewkaristija bħalissa, illi jimlilna il-qalbna bil-preżenza talla nnifsu. F'dan kollu nindunaw illi l-ħarsa ta' Kristu terġa' tiġġedded fuqna. Dik il-ħarsa illi nsibuha ħafna drabi fil-Vanġeli, nsibuha fuq iż-żagħżugħani. Ġesu xeħed fuq ħarsa ta' xiex kam ħabba u qallu ħaġa waħda jonqsok, mur bih li għandek għateħli l-fqar u jkollok teżor fis-sema. Mbagħad il-ħarsa ta' żagħżugħani, mulej itfa' ħarstek fuqna. Ara fejn huma mwaħlejn il-qalb tagħna, il-moħħ tagħna. Kisser dawk il-tkajjen tarbejt li jbeduna minnek. Il-ħarsa fuq il-folla ta' Kristu ra n-nies u tħassarhom. Tħassarna mulej fid-dnubiet tagħna, fil-fraġilità tagħna, fix-xewqat tagħna, fil-ġibdiet tagħna. Il-ħarsa tal-missier Liben il-Ħali li kien għadu fil-bot ibnu ġejlura lemħu u tħassru. Mulej, itfa' ħarstek ukoll fuqna. Meta nitbedu mill-grazzja tiegħek, tħassarna u ejja nnaqna. Dan kollu nitolbuh permezz tal-Verġni Marija illi kienet preżenti kontinwament taħt il-ħarsa tal-missier. Il-mimlija bil-grazzja, il-mimlija bl-Ispiritu Santu. It-talba tagħna li nagħmlula llumija u Marija, kull meta niġu għandek f'din id-dar tiegħek, spiss intennulek, Madonna ta' Pino, ħarstek fuqna dejjem żomm. Illum Marija, nitolbuk tislifna l-għajnejn tiegħek, il-ħarsa tiegħek. Għaliex ħafna drabi l-ħarsa tagħna hija mixħuta fuqna infusna, fuq dak kollu li toffri id-dinja għalina. Iżda inti llum qed tfakkarna u tistedinna sabiex nerfgħu ħarsitna u qlubna l fuq biex bħalek nintebħu lil missier xeħed ħarstu fuqna. Ħadkun fuqna l-ħarsa tiegħu, dik il-ħarsa ta' mħabba, ħnina, maħfra, fejqan u fuq kollox ħarsa ta' fidwa u salvazzjoni. Amen. Miġburin madwar l-artal tal-mulej, f'din ir-raba erba tal-Verġni Marija, ejjew issa nresqu it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej biex fil-mixja tagħna bħala pellegrini f'din l-art
inħossu li hemm il-ħarsa tiegħek li tigwidana, li tinkoraġġina, li takkumpanjana, li tagħmlilna kuraġġ biex kontinwament nisimgħu il-vuċi tiegħek li tgħidilna ejja warajja. Nitolbuk għat-talb tal-Verġin Marija illi tatina l-grazzja li ma naqgħux fl-indifferenza jew fl-spiritwali, ħalli nisimgħu dejjem il-kelma tiegħek li tħeġġiġna, ħalli kontinwament nidħlu fid-dialogu ta' mħabba miegħek. Nitolbuk għat-talb tal-Verġin Marija biex titfa' ħarstek fuq il-morda kollha tagħna, speċjalment dawk li għaddejjin mit-tiġrejb il-kbejr, dawk li qed jieħdu kura speċjalizzata, biex tagħmlilhom kuraġġ, tfejjaqhom, takkumpanjahom f'din il-mixja ta' tbatija u ta' tisfija, biex huma wkoll iħossu l-imħabba li inti għandek għalihom. Nitolbuk għat-talb tal-Verġin Marija titfa' ħarstek fuq l-immigranti kollha tagħna, speċjalment l-immigranti li jinsabu ġewwa l-Awstralja, ġewwa l-Kanada, l-Amerika, l-Ingilterra, postijiet oħra. Titfa' ħarstek fuq il-missjonarji tagħna biex tħarishom ħalli jkunu huma wkoll messaġġiera tal-imħabba u tal-ħnina tiegħek. Nitolbuk mulej faqda mal-Papa Franġisku biex jogħġbok twaqqaf dan il-flagell ta' bħalissa l-epidemija tal-COVID-19, biex teħles mill-mewt lil ħafna nies vulnerabbli, tagħti l-fejqan lil min hu maħkum minn dan il-virus, terġa' tagħti s-serenità u l-paċi li d-dinja tant u tant għandha bżonn. Tolbuk mulej għalina nfusna illi smajna din il-kelma biex narfu u nkunu żgħar quddiemek, nitbattlu minna nfusna, mill-pretensjonijiet tagħna, minn dak li aħna naħsbu fuqna nfusna, u nkunu dejjem żgħar fil-qalb u fil-moħħ tagħna quddiemek. Fl-aħħar nett nafdaw lill-Verġin Marija il-mejtin kollha tagħna biex jitressaqhom l-inbena Ġesu. Nafdaw lill-Verġin Marija il-familji tagħna biex jibqgħu jikbru fl-imħabba, l-għaqal u l-għoża ta' xulxejn. Nafdaw lil dawk il-persuni li talbuna niftakru fihom. Illum nagħmlu talba speċjali għall-Kardinal Mario Grech u għall-Isqof Nunzju fil-Korea t'Isfel, Monsignor Alfred Xwira, b'żewġ isfijiet Awċin illi bħallum fl-1984 ġew ordnati saċerdoti mill-mibki Isqof Nikol Kawki. Nafdaw dawn it-talbiet tagħna billi nħarsu fuq il-Verġin Marija u npoġġu dawn it-talbiet tagħna fil-qalb ta' omna. Ndawru l-ħarsa tagħna fuq il-wiċċa żejs ta' din ix-xbija għażiża u mirakoluża u ngħidula lill-Madonna bil-qalb. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. tagħna u kollox mulej
l'offerta tiegħek, l'offerta ta' il-ħajja ta' jitolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. B'daw l-offerti li ġibnielek bil-ferħ kollu ta' qalbna, qaddes mulej il-qaddejja tiegħek li l-Verġini mqazza tgħallem bl-eżempju tagħha u iżżomm taħt il-ħarsien tagħha biex huma jħarsu skont ir-rieda tiegħek il-wedi tagħhom tal-magħmudija b'qalb sinċira jaqdu lilek u lil ħuthom bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna il fuq nieżu ħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xiraq tas-sew, mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem illi tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna, illi dejjem u kullimkien irroddulek ħaj, u nfaħruk imberkuk, u nxandru bil-kobor tiegħek fit-tifkira ta' Marija den Verġni. Ej imsieħba sewwa fil-misteru ta' Kristu, ma tieqaf qatt nis-seluliet tal-Knisja u tħeġġiġhom bl-imħabba tagħha u tiġbidhom bl-eżempju tagħha ħajfittxu l-imħabba perfetta. Għaliex ejx bija ta' ħajja evanġelika illi bija aħna nintebħu fit-talb tagħna u nitgħallmu minna kif inħobbuk fuq kollox skont il-fehma tagħha, nikkontemplaw bla qiegħda l-verb tiegħek skont l-ispirtu tagħha u bqalb bħal tagħha naqdu lil ħutna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u ferħ kbir infaħruk u intennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-semawit u l-ard mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-semawit, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-semawit. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħa il-ħobs radd il-ħaj qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu bil-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħaj il-kalċi reġa' raddi l-ħaj tal-disċipli tiegħu u qal ħudu bixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Jiena inħobbok u nadurak. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru bil-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U irroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu s-Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba
flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fil-qaddejja tiegħek Emanuel u Mary Muscat li jogħġbok issejħilhom għala għandek minn din id-dinja. Għamil li kif huma bil-ma'mudija mietu f'ibnek u bħal ibnek hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini imqazza Alla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, ma' apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamil li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna illi inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna rinubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna x'inkunu ħielsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-simulanda li inti trid fija int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej kun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja mulej Ġesu Kristu. Danu il-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindaw l-huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej tidħol ta' saf tiegħi.
Marija kienet tosf qalba dan l-ħwejjeġ kollha u taħseb fuqhom bejna u bejn ruha nitolbu. Issa li tqarbilna bil-ġisem u d-dem għażiż ta' ibnek, il-grazzja ta' mħabtek ta' qadna fl-imkien u tatina li nkunu tassew nixbħu lill-Verġni Mqadsa Marija fil-virtujiet tagħha bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Illum jaħbat il-31 anniversarju minn meta l-Qaddis Papa Ġwanni Pawlu II żar dan is-santwarju talab quddiem il-Verġni Marija u poġġa madwar rasa l-istellarju tad-deheb u d-djamanti. Nitolbu l-għajnuna ta' dan il-Qaddejs fuqna u fuq il-familji tagħna fil-waqt li nitolbu it-tlieta famarijiet lil Madonna għal ħtiġijiet tad-dinja u tal-familji kollha tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija imtella s-sema bir-Ruħ il-ġisem, fil-ħlewa ta' Mejju, tagħna Marija, u kemmi doħlejju dak ismek sabiħ, kemm toħroġ qawwija il-kelma min qalbna, bit-tama li talbna jagħtik l-akbar ġid. Int l-għaxqa tas-sema, ix-xemx tal-ħolqien, int l-om ta' min ħalqek, bi tmiem li kull